Intgħażlet iż-żona li se tagħti l-lokalità ta' Witilajn il-pixxina tal-ogħla livell, dan wara proċess twil ta' analiżi biex ikun aċċertat li tintgħażel l-aħjar waħda. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-post li se jara l-pixxina kien spjegat li kien hemm bosta siti analizzati. Il-perit tal-proġett Janice Borg spjegat li ż-żona magħżula li tinsab eżatt mal-promenad ta' Witilajn toffri l-akbar vantaġġi. Din iż-żona li għandha aħjar minn postijiet oħra huwa li l-ewwel nett hija pjuttost iktar kennija min-naħa l-oħra tal-bajja. Xorta jkun jaħkem xi ftit il-baħar imma differenti milli tkun eżatt fil-miftuħa x'hawnhekk fuq din naħa hawn breakwater arm. Barra minn hekk hawnhekk il-livell tal-promenad huwa ħafna huwa l-ogħla parti tista' tgħid tal-promenad mill-livell tal-baħar. Allura il-kumpless li hemm propost jista' jiġi prattikament kollu moħbi taħt il-livell ta' triq. U s-saqaf tal-clubhouse ikun jista' jintuża bħala parti mill-promenad. Il-pixxina se tkun b'kobor ta' 33 metru b'25 metru. Il-ħsibu li minn barra l-pixxina ikun hemm faċilitajiet ta' changing rooms u saħansitra restorant. Dan kollu qiegħed fl-applikazzjoni li tresqet quddiem l-awtorità tal-ippjanar u li għad trid tkun approvata. Konrad Muscat, manager kummerċjali fi ħdan Transport Malta, qal li min-naħa tagħha qed isiru l-preparamenti meħtieġa għal dan il-proġett u dan billi ssir organizzazzjoni tal-irmiġġi tad-dgħajjes li hemm fil-post billi jiġu rrilokati. L-awtorità min-naħa tagħha se tieħu din l-opportunità biex torganizza il-moorings u l-mażri li għandna fil-bajja. L-ewwel qabel kollox nieħdu in consideration il-mażri li ħajġu affettwati u l-irmiġi li ħajġu affettwati bil-proġett, dawn se jiġu relokati f'postijiet oħra fl-istess bajja. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Isport Akwatiku Joe Caruana innota l-impenn tal-Gvern li jara dan il-proġett jitwettaq. Qal li l-fatt li f'Birzebbuġa saret il-pixxina u issa anke f'Witilajn juri l-ispinta li qed jingħata l-isport akwatiku fin-nofsinhar ta' Malta. Il-President tal-Marsa Scala Aquatic Sports Club Aaron Simpson iħares il-qudiem li jara li l-klabb jinħall mill-limitazzjonijiet li żammuh għal snin sħaħ milli jilħaq il-livell mixtieq. Livell li anke tfalet jaspiraw għalih issa li Marsa Scala se jkollha l-pixxina li tant ilha toħlom. Issa għalija tfisser li nistgħu nagħmlu iktar training għalina, opportunità akbar u anke tim jista' jikber iktar, nistgħu nerbħu iktar affarijiet bħal dik su tazzi iktar.